Konfermata illi mhux se tkun qed tiżdied ġurnata oħra tal-għid għas-sena d-dieħla. Kif ftit tal-jiem wara l-budget li dan l-istazzjon kixef il-qerq tal-Gvern dwar il-famuża ġurnata għid, ġurnata żejda li mhux se tkun qed tingħata kontrarju għal dak illi wieħed il-Gvern ta' Robert Abela. Fil-budget il-Ministru kien ċar ħafna fi kliemu. Matul l-2021 il-ġranet tal-għid se jkunu għal darb'oħra qed jiżdiedu b'ġurnata oħra. Il-Gvern fi stqarrija kien ikkonferma li fis-sena 2021 il-ħaddiema se jieħdu ġurnata għid għal kull btala li taħbad bħala festa fit tmiem il-ġimgħa. Dan ifisser li wara ġimgħat sħaħ jaħrab il-verità, il-Gvern spiċċa kellu jikkonferma l-aħbar li svela Net News ġimgħat ilu. Dwar dan Net News istaqsa lill-Ministru Carmelo Abela li taħtu jaqa' id-Dipartiment ta' Relazzjonijiet Industrijali li jieħu ħsieb kwistjonijiet tal-għid. Mela il-għid bażiku jibqa' dak li hu. Il-festi pubbliċi jvarjaw minn sena l-oħra kemm ikunu. Minkejja li il-Ministru konferma li l-Gvern prova jqarraq bil-poplu Malti, mistoqsi minn dan l-istazzjon ftit tal-ġimgħat ilu, Robert Abela kien qal li l-ġurnata li se tingħata għax il-wedid tal-baġit jinżammu. Iżda issa nafu li din ma kienet xejn għajr gidba sfaċċata mill-Gvern bħala parti mill-propaganda tiegħu. Li kieku ma kienx Net News li żvela li l-ġurnata li mhux se tiżdied, Robert Abela kien se jibqa' jipprova jqarraq bil-ħaddiema u jgħid li se jżid ġurnata oħra tal-għid għal festi li jinsertaw fit tmiem il-ġimgħa. Intant, waqt konferenza tal-aħbarijiet dwar l-istess dipartiment in kwistjoni ħarġet statistika interessanti dwar is-sena 2020. Il-COVID-19 affettwa numru ta' ħaddiema u fil-fatt li statistika turi li minn Marzu kien hemm mal-1000 kumpanija li talbet permess biex jinbidlu termini tal-impjieg b'mod temporanju. Bħalissa fadal madwar 200 kumpanija li qed tħaddem l-impjegati b'termini differenti minn dawk li primarjament kienu maqbula fil-kuntratt tax-xogħol. Dan ifisser eluf kbar ta' impjegati li għadhom ma rritornawx lejn il-ħajja normali tagħhom mid-daqqa tal-pandemija. Mill-ewwel ta' April sa' Diċembru d-Dipartiment ta' Relazzjonijiet Industrijali irċieva 43,495 telefonata fuq il-free phone numbers tinħolqu għal mistoqsijiet mill-impjegati u min iħaddem waqt ix-xhur tal-pandemija. Dan fil-waqt li sa qabel bdiet il-pandemija madwar 700 persuna żaru l-uffiċini ta' dan id-dipartiment li mistenni jerġa' jiftaħ għal pubbliku f'nofs Jannar li ġej. Ħareġ ukoll li fl-aħħar 12 xahar kienu investigati ftit inqas minn 900 każ ta' illegalità jew diskriminazzjoni fuq il-post tax-xogħol. Dan id-dipartiment jieħu ħsieb ukoll it-Tribunal Industrijali li minbarra 49 każ li ħad deċiżjoni fuqu fl-aħħar xhur għad hemm ukoll aktar minn 300 każ pendenti.